Nilqawkom magħna għal episodju ieħor tal-podcast ta' Ġemma fejn illum se nitkellmu fuq abbuż finanzjarju lejn persuni vulnerabbli, jiġifieri persuni b'diżabilità u anzjani. Għal daqstant magħna nilqgħu lil Miss Jackie Zammit, bonġu Jackie, u Mr. Oliver Xikluna. Bonġu. Mela, ħan nitlobkom tintroduċu ftit ruħkom, okay? Mela, Jackie, minna ħatijak jekk jogħġbok. Mela, jiena Jackie, inni social worker ħanalaq 25 sena s-sena d-dieħla. L-iktar area li ħdimt fija kienet l-area tal-addictions. Fil-bidu tal-karriera tiegħi jiġifieri snin twal naħdem ma' persuni fl-addictions. U fi żmien il-COVID kien hemm il-bżonn li niċċaqlaq u bdejt nagħti servizz fl-Isptar Mater Dei. Alright, u bħalma ta' servizz fl-Isptar Mater Dei hemm xi etajiet partikolari illi Mela, bħala servizz ta' social work ġo Mater Dei naraw kemm min tqala u neqgħu sejrin sakemm idum ħaj il-persuna pratikament. Okay. Oliver, inti forsi daqsxejn wiċċ iktar familjari u xek naraw kif ħafna iktar fuq it-television. Tatina naqal background tiegħek għal forsi min ma jafux. Mela, jiena bħalissa qiegħed immexxi l-Aġenzija Support li hija National Service Provider tas-settur tad-diżabilità. Fil-passat kont il-Kummissarju għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità wkoll. Il-background tiegħi naqra mħallat, jiġifieri għax jiena studjajt gradwajt fil-informatika, fil-management, imma jiena wkoll li żjed tal-qalbi minnhom kollha jiena wkoll youth worker, jiġifieri meta jkollok daw it-tip ta' professjonijiet bħalma għandha Jackie, dawk huma li żjed professjonijiet jien li żjed iħossni inklinat lejhom Għax naħseb taħdem in kuntatt dirett Il-kuntatt dirett u naħseb fl-esperjenza li għandha Jackie jiena ta' 25 sena xekket waqt li qed tgħidha. Tħossok meta kollok dak il-kuntatt dirett għalkemm ħossi toqgħol ir-responsabilità ta' kuljum, ta' kull ħin. Però mbagħad tidra taħdem fih is-settur soċjali u jtik dak is-sidisfazzjon minn dak il-ftit li tkun qed tagħmel mal-individwi biex ittejbilhom is-sitwazzjoni tal-ħajja tagħhom, jiġifieri dak huwa għalija il-rebħa u l-għan tax-xogħol tagħhom. Ekku, meta taħdem man-nies hekk dirett tħoss dak tagħmel differenza li għalik hija żgħira fil-ħajja tal-bniedem, imma jaf dak li jkun għalih tkun id-dinja tkun xi ħaġa kbira u xek. Meta ħansemmu diżabilità, Oliver, hawn diversi tipi ta' diżabilità, fejn l-aktar illi tiltaqgħu ma' abbuż finanzjarju? Tajjeb li didi ngħidha ħafna drabi, meta nitkellmu fuq id-diżabilità jiena ma nħobbx nippakkeġġja l-kulħadd fl-istess sitwazzjoni u inti fl-introduzzjoni tiegħek semmejt il-vulnerabilità tal-individwi u mhux kull persuna b'diżabilità huwa vulnerabbli. Eżempju jiena għandi diżabilità, għandi kundizzjoni ta' spina bivida li twilid biha, però jien m'iniex vulnerabbli. Jiġifieri l-ebda membru tas-soċjetà se jħares lejha b'mod vulnerabbli u jieħu vantaġġ fuq għax jiena vulnerabbli. Però sfortunatament għandek persuni li għandhom impairments jien naf bħal neurodivergency, eżempju, jew nuqqas intellettwali jew nuqqas ta' saħħa mentali li minħabba l-impairment tagħhom il-perspettiva tagħhom anke mis-soċjetà lejhom jidhru bħala vulnerabbli u fil-verità ħafna mid-drabi vera jkunu vulnerabbli għax għal sitwazzjoni jew oħra jistgħu jiġu abbużati b'xi mod jew forma. Imma naħseb jiena persuni b'nuqqas intellettwali u anki fuq l-ispettru tal-awtiżmu forsi u anki jista' jkun li jkollhom multiple disabilities bħal nuqqas intellettwali u mental health issues, etc. Sfortunatament huma fi żjed għada li jiġu abbużati. Abbużati finanzjarjament jiġifieri. Jackie, min-naħa tiegħek issa kif qed inti Mater Dei taħdmu minn tfal akbar, imma ejja nitkellmu fuq l-anzjani għax sfortunatament huma forsi wieħed mill-gruppi tas-soċjetà li nistgħu nsejħulhom ċertu każi vulnerabbli sewwa. Sa fil-każ tal-anzjani, meta ngħidu l-anzjani, fejn taraw l-iktar abbuż finanzjarju? F'liema kundizzjoni ġifieri meta ngħidu physical impairment, meta tarawh l-iktar? Ifhimni, kif semma tajjeb Oliver, naħseb meta jkun hemm limitazzjonijiet intellettwali li forsi anzjan għandu bidu ta' dimensja jew inkella ġie diagnosed bid-dimensja allura
sfortunatament għandu dak it-timbru xi kultant tkun anki l-ewwel nota li jkun hemm minn tal-emerġenza li l-persuna huwa known case ta' dimensja. Dak it-titlu qisu jibqa' jġorru miegħu tul l-admission li jkun fl-isptar. Mingħajr ma trid meta tħares lejn in-noti inti ħatara dak it-timbru li l-persuna għandu id-dimensja. Allura minnek mill-ewwel ħassaqsi imma allura nista' noqgħod fuq dak li ħajajdli Jew le. jew le. Jekk ħanitolbu jiffirma li karta, qed nitkellem fil-maski li konna femminil ukoll, ta' ġifieri Eżattament, konna non-binary, konna minn kollox. Ġifieri imma il-maġġoranza jkunu irġiel. All right. Nirreferi allura iktar faċli nirreferi Tirreferi fil-maski. għal-raġel iva. Ma rridx niddiskrimina. Ġifieri ikonna sitwazzjonijiet fejn ngħidu jekk jiena ħaniġi biex noffri servizzi lil dil persuna, ħajkun kapaċi jgħidli ta' u biżejjed jew jekk ħanitolbu firma dik il-firma valida jew le. Ġifieri l-aspett intellettwali iħollu jorbot ħafna, però hemm ukoll element ta' physical disability, ġifieri jekk anzjan għalkemm mentalment għadu tajjeb imma bedbound, ma jistax joħroġ irid bil-fors iserraħ minn ħaddieħor biex jagħmel ċertu qadi, biex iħallas ċertu kontijiet u għandu bżonn il xi ħadd ieħor. Hemmhekk ninnotaw li jkun hemm forsi min jista' jabbuża jew japprofitta minn dik il-fiduċja. Finanzjarjament ġifieri. Iva. All right. U korreġuni jekk qed niżbalja sewwa. Ġieli kun hemm każijiet li pereżempju persuna ġifieri sija jekk hija persuna b'diżabilità jew hija anzjana. Pereżempju ħanagħti eżempju għax ġiġa moħħi morru għand it-tabib. Right, imorru ma' xi ħadd ta' fiduċja tagħhom, it-tabib qed jipprova jkellem lill-persuna ġifieri lill-persuna b'diżabilità jew l-anzjana. U jkollhom minn dawn membri tal-familji li jaqbżu fuqhom u ma jtuhomx ċans jitkellmu. Jew tkun anke forsi ġieli l-każ li tkun viċeversa, ġifieri li il-professjonist hemm il-persuna, hemm il-persuna tal-fiduċja u jirreferi għall-persuna tal-fiduċja mhux għall-klijent tiegħu da. Din taffettwa l-awtonomija tal-bniedem u xek. U daw it-tip ta' interventi jistgħu wkoll jisiru f'każ ta' fejn jitlu flus. Dubju. Aħna l-professjonisti tagħna żgur jaħdmu flimkien anke ma' tim li taħdem miegħu Jackie, jiġifieri u naraw għalkemm qed ngħidu anzjani u persuni b'diżabilità ħafna midrabi konna klijenti li huma l-istess komuni. U xirrid ngħidu hawnhekk, jiġifieri inti il-vulnerabilità tinħoloq għax kif qed qabel jiena is-soċjetà tħares b'ċertu mod lejn il-persuni u forsi biex nuża l-eżempju li qed tagħmel inti, qed tuża inti, il-persuni jiġi objectified, jiġifieri nħarsu lejh bħala oġġett, allura nitkellmu fuq u jew nkella nitkellmu on behalf of. Mhux nippruvaw nifhmu x'irid il-persuna jew xi tiħoss. Ġieli tiġri fil-ward rounds pereżempju, l-konsulenti jitkellmu bejniethom mat-tobba l-juniors tagħhom mal-physios mal-OTs u ma jindirizzawx lill-pazjent xi kultant. Għax forsi jkollhom dik il-label li jisma' mhux ħajjifhem jew ħajjinsa jew taf int jiġifieri. U fejn jitlu flus, jiġri pereżempju ngħidu pereżempju tmur il-bank. Tafu f'każijiet ġifieri jiġru daw il-każijiet li pereżempju jmorru l-bank u m'għandhomx awtonomi ma jiddeċidux għalihom jew inkella jkunu qed jagħmlu xi deċiżjonijiet finanzjarji u il-persuni li jkunu magħhom persuni ta' fiduċja, persuni familja jiddeċidu għalihom jew jimbuttawhom biex jagħmlu forsi xi ħaġa li mhumiex komdi biha. Ifhimni aħna mill-isptar ovvjament ma nkunux magħhom f'dawn l-okkażjonijiet, imma meta tibda tagħmel l-assessment tal-każ u tas-sitwazzjoni u forsi anke titkellem mal-familjari, ġieli l-anzjani stess jgħidulek isma' jitkellem mat-tifla xi toħod li ħsieb. U nibda ngħid imma sinjura inti għandek kull dritt tkun taf. Eżattament. X'qed isir bil-pensjoni tiegħek, imma toħod li ħsieb. Qisu xi kultant inħoss li hemm dak l-obbligu li saħħad il-persuna taqdini mela rrid bil-fors qisni inti hija karta bjanka inti għall-fiduċja kollha tiegħi u qisni nkun qed niddiżirrispetta jekk nieħu deċiżjoni finanzjarja li għal nifsi. Jew nurija li jisma' jien irid inkun naf x'inhu jiġri. Jiġifieri niltaqa' ma' sitwazzjonijiet fejn xi ħadd sfortunatament jagħti l-kard u l-pin. Dika problema kbira.
inti x'garanzija għandek li meta jien mort nagħmillek ix-xirja ma xtrajtx xi affarijiet għalija, użajt il-kard tiegħek, jien nista' ntik l-irċevuta tal-affarijiet tiegħek imma Għax jekk inti ħatkun ma taf. tafx u jien il-persuna ta' fiduċja tiegħek mhux qed nurik l-istatement imbagħad li pereżempju nġibdu daqshekk jew fadal daqshekk, Tifej ħatkun. inti kif ħatkun taf. U probabbli int ħatħossok skonda li tgħidli saħħa mort tixtrili u taqdini Eżattament. jekk mhux imbagħad ittini xi ħaġa ekstra tal-li qdejtek. Din nafuha ħafna drabi anke meta jkun hemm abbuż jibżgħu jirrapportaw għax jibżgħu mir-riperkussjonijiet jekk jirrapportaw, ġifieri jew għax jibżgħu minn ġlied fil-familja, jew jibżgħu li dil-persuna qed tuħsibha ma tibqax tieħu ħsiebhom, ġifieri nafu li Kumpless u ħafna, kompless, kumpless huwa ħafna. suġġett kompless. Min naħa tad-diżabilità Olivej jiġru dawn l-affarijiet fejn l-awtonomija fejn jidħlu l-finanzi tibda Sfortunatament jiġru. Jiġifieri anki inti semmejt il-bank, ġifieri il-bank mhix dejjem jagħmilha faċli għal persuna b'diżabilità b'nuqqas intellettwali eżempju li jkollha kont f'isimha minħabba nuqqas ta' għarfien u nuqqas ta' understanding x'inhu kont tal-bank, x'inhuma l-flus, x'inhuma l-kwantità tal-flus, jiġifieri il-financial literacy ċertu persuni b'diżabilità b'nuqqas intellettwali m'għandhomx, ġifieri u ġieli wkoll tiġri anke minn ċertu professjonisti għax jibżgħu għall-persuna u jgħidu ma għandha dik il-flus f'idejha u ħadd tispiċċa tonfoqhom ħażin. Flok naħdmu b'mod ieħor u naraw kif tista' tagħmel money management, tista' tifhem il-kwantità tal-flus, eċetera, eċetera. Aħna bħala soċjetà forsi rridu naqsmuha bejn tnejn, hemm min jabbuża u mbagħad hemm min jippatronizza. U l-patronization mingħajr ma trid toħloq ukoll isu nuqqas ta' awtonomija għall-individwu. Imma ħalliha li tkun qed issir għal ġid tal-individwu, però fejn jidħol l-abbużi sfortunatament issib, jiġifieri aħna mhix l-ewwel darba membri tal-familji tal-familja tagħhom ikunu qed joħdulhom il-fondi tagħhom jew anke l-allowances tad-diżabilità tagħhom ikunu qed joħduhom ma jintużawx għal persuna b'diżabilità. Il-assi tagħhom jien naf ikunu jgħixu mal-ġenituri, ġew nieqsin il-ġenituri, jispiċċaw mal-aħwa u l-aħwa jaraw kif se jeħilsu mill-persuna biex jieħdu l-assi, l-proprjetà, eċetera. Ġieli jkollna familji li jirrapportaw lill-membri tal-familja stess u bekk insiru nafu b'daw il-każijiet, jiġifieri għax il-persuna b'diżabilità kif qedtu intom tajjeb ħafna drabi mhux se jirrapportaw sewwa. U abbużi oħrajn, jiġifieri eżempju niftakar każ partikolari ta' persuna li kienu jmorru jqogħdu jbiħħulu tiftakruhom qabel kienu jiġu daw tat-telefonija u tal-mobiles u jqogħdu jbiħħulek il-kuntratti. U kienu qabdu miegħu jbiħħulu l-kuntratt u dan darba minnhom qed nitkellem miegħu jiena persuna b'nuqqas intellettwali u ninduna li għandu xi 10 sim cards, 10 kuntratti. Jiġri dak abbuż għalija abbuż fuq il-xismu tiegħu, ġifieri dan kienet iħallas 10 kuntratti fix-xahar. Daw affarijiet li sfortunatament isiru u naħseb l-ikbar mod li nistgħu nipprevenuhom huwa billi noħolqu iżjed għarfien dwar financial literacy anke ma' daw il-persuni. U naħseb l-istess jgħod anke għall-anzjani ġekk jiġifieri jkun hemm. Ma nafx ikkorreġuni ħanerġa' forsi jekk qed nisbajja, ejja nsemmu djar residenzjali. Jew iriduhom jidħlu biex kif qal tajjeb Olivej jieħdulhom l-assi jew ma jridhomx jitlu biex jieħdulhom il-pensjoni. Naqblu jew fil-każ ta' Tista' ssir, jiġifieri tista' ssir li tħallihom jitlu ġol x'ismu għax inti ma tkunx qed tagħti il-pensjoni kollha f'każijiet ta' persuni b'diżabilità. Hemm min iżomm 40% tal-pensjoni jew 50% tal-pensjoni aw tal-allowance, sorry. Jiġifieri f'dak il-każ mela inti għanuża l-kelma blant li ħlist mill-persuna x'telaqlek mill-proprjetà. U xorta tieħu l-40%. Jiġifieri għalhekk naħseb bħala istituzzjonijiet, entitajiet, awtoritajiet irridu naraw li dawk il-flus li mhux qed tieħu l-entità u mhux qed tieħu l-istituzzjoni joħduhom il-persuni b'diżabilità u jużawhom għall-kwalità tal-ħajja tagħhom. Jiġifieri mhix tara każijiet ġieli tal-biki li lanqas ikollhom eżempju biex jixtru żarbun jew biex jixtru xi ħaġa tal-ħwejjeġ jew biex ibidlu jien naf nuċċar
legali jew ġdaw affarijiet li rajnihom fil-passat u naħseb jiena is-safeguarding irid isir. F'dak il-każ mill-istituzzjonijiet, mhux għax naqbel mal-istituzzjonijiet għax jiena persuna nitkellem ħafna fuq id-deinstitutionalization, imma għandna numru kbir ta' persuni b'diżabilità jgħixu f'istituzzjonijiet u rridu naraw li dawk il-nies igawdu il-frott tagħhom, il-frott tagħhom hemm minnhom jaħdem, hemm min jaħdem u jew kellha l-allowance ta' diżabilità fil-gvern fl-aħħar mill-aħħar ikun ħoloq daw il-benefiċċji għal persuna b'diżabilità. Disabilità mhux hekk mhux U għal ġalta l-istess madwar. għall-pensjoni, u ġifieri jekk aħna fil-każ tagħna jidħlu direttament mill-isptar jittieħdu 80% midħul kollu. Mhux mill-pensjoni biss, iva mill-pensjoni. ġifieri jekk għandek Jiġifieri xi jekk kirja għandek jew hekk, kirjiet, eħe. jekk għandek xi bonds, jekk għandek xi investimenti, Eżattament. jekk għandek xi flus marbutin, li għandu dritt li jinqata' b'mod awtomatiku hija l-pensjoni, għax dik toħroġ direttament Eżattament, mill-Ministeru, ġifieri dik jista' jkun hemm iktar kontroll, però obbligati li jħallsu Jiddikjaraw. jiddikjaraw u jekk hemm xi jħallsu. differenza jridu jħallsu Jħallsuha. d-differenza. Issa dik fejn neħlu. Għax jekk inti għandek persuna vulnerabbli u m'għadix għandha aċċess għall finanzi tagħha, Kif ħadd pereżempju. tkun tafu kif ħadd iddikjara? Lew, jekk mhux ħajkun hemm xi ħadd li jerfa' dik ir-responsabilità li jien ħanħallas id-differenza, pereżempju, ġieli neħlu li ma jaċċettawx li jistennew mill-isptar, pereżempju. Jiġifieri mbagħad neħlu li għalkemm forsi jkun hemm raba u jkun hemm nies li on paper huma l-qraba u n-next of kin, imma mbagħad ma jkollhomx la prokura, ma jkollhomx guardianship, ma jkunux il-kuraturi, ġifieri m'għandhom xorta dritt u l-jett li jagħmlu ċertu affarijiet f'isem il-persuna. Ġifieri qisna neħlu minn ħafna bnadi wkoll u l-bżonn tal-individwu tkun li pereżempju jidħol f'home. Mhix qed ngħid għal dawk li m'għandhomx bżonn il-home, għax aħna mill-isptar jew inti eligibbli Jew jew le. m'intix. Jekk m'intix eligibbli trid tmur lura d-dar bis-servizzi bl-għajnuniet. Il-problema tkun meta inti jkollok il xi ħadd li m'għadux f'pożizzjoni li jista' jmur lura d-dar. Għax sar ta' periklu għalih jew għal ħaddieħor. Eżatt, u l-bżonn huwa li jidħol f'dar tal-anzjani. Jekk ma jkunx hemm xi ħadd li xorta lest li jagħti s-support lil dik il-persuna, xorta ħadd inspiċċa persuna vulnerabbli abbandunata ġo dar tal-anzjani. Anzjani. U meta pereżempju ngħidu abbużi bħalma semmejt qabel, ikun hemm l-abbuż jiġifieri ta' dak li jibqa' mill-pensjoni. Naqblu? Mentri dak li jibqa' mill-pensjoni ġo ċertu homes tal-anzjani, djar tal-anzjani jiġifieri jkollhom bżonnhom Mhux hekk? għal l-ewwel nett anke għal affarijiet ta' pjaċir ġifieri jkollhom ħruġ u hekk. Ġieli ma jkollhomx biex jagħmlu ċertu affarijiet l-anzjani ma daw qatt baqalhom mill-pensjoni fejn Eżatt. imorru. Ekku. U każijiet illi forsi kif sab ma' Oliver u he was very blunt, jidaħluhom ġo home, all right, imma jkun hawn min ma jridx biex jibqa' jieħu iċ-ċekk sħiħ Ekku. mentri l-anzjan għal ġid tiegħu huwa Tajjeb tajjeb biex biex ma' każ vera taqsim il-qalb, ġifieri familja li għadhom pjuttost żgħar, ġifieri t-tifel ta' dal-anzjan għadu żgħir u għadu qed irabbi l-familja tiegħu stess. Ma sfortunatament għadda minn diffikultajiet finanzjarji u m'għandux dħul tiegħu u qed juża l-pensjoni tal-anzjan biex jgħajjex il-familja tiegħu għad-detriment li laqqas servizzi li jirrikjedu xi ħaġa żgħira ta' kontribut mill-pensjoni ma jrid japplika liha u l-anzjan qiegħed fi stat li ma jistax jiddeċiedi għalih innifsu. Jiġifieri għamilnilu ċara lil persuna isma' dak abbuż ma tistax tuża il-pensjoni Mhux tal-papali. l-anzjan jiġi jedder merxi. Imma diki mbagħad ġifieri hemm limit ukoll l-istituzzjonijiet x'jistgħu jagħmlu. Jiġifieri għalkemm naqbel miegħek li hija responsabilità tagħna, imma jekk aħna wkoll ikollna bżonn lil xi ħadd li ħajjagħmel tajjeb għal dak li jkun, speċjalment jekk l-anzjan jew l-anzjana issa m'għadhomx kapaċi jieħdu d-deċiżjonijiet huma. Dik hija qafsa ta' qalb imma u ġeħ ta' ras kbira wkoll. Jiġifieri immeħeb biex ngħid li semmejt inti konna sitwazzjonijiet fejn isma' għax dik id-dar użufrutt għandha ta' dik kienet tagħna tal-aħwa ħadd tidħol f'home għax qiegħed iżżomm mill-inbijaw pereżempju. But yet again, jekk issa ma tistax tagħti l-kunsens xorta. kif ħadbijaw? U ħafna midrabi dak l-argument aħna nsibuh iżjed sottili, in the sense li mhux ikunu daqshekk direct li jridu jdaħħlu l-persuna
Alright. ġo residenza. Jitfaw aktar bil-pulit ngħidu. Jiena weġġa ħafna meta nara persuni diżabilità b'nuqqas intellettwali ħafna minnhom li kapaċi jgħixu fis-soċjetà u jaħasra jekk ommhom ħallitilhom id-dar anki aħna nagħtu is-support biex ikollha personal assistant u nibqgħu nsegwuha jekk ikollha bżonn ħaddiem soċjali, eċetera. Isna nibnu la struttura. Imma għax il-familja tagħha l-intenzjoni tagħhom hija li jridu jaqlawha minn hemmhekk, jużaw kull skuża li di mhix kapaċi tgħix waħedha, li hija ħasra qiegħda tbati waħedha u qiegħda mdejqa, mentri l-isbaħ ħaġa daw ħafna minnhom anki ħbieb ikollhom, jiġifieri jekk għandek persuna b'diżabilità qed tgħix waħedha, ġiet nieqes il-parents, għandha l-PA, il-personal assistant, u forsi tixtieq iddaħħal persuna ħabibha tagħha li ħafna mid-drabi they have similar kind of friends, jiġifieri jkollhom persuna b'nuqqas intellettwali ieħor. Eżatt, eżatt. Għalfejn ma nagħtux dawk l-opportunitajiet. Irrid insemmi affarijiet pożittivi, imma ġieli jiġu parents li għadhom ħajjin u li għadhom f'saħħithom li diġà qed jaħsbu għal uliedhom li għandhom diżabilità li jisaqsuna x'ħan nagħmlu biex aħna kif niġu nieqsin aħna id-dar tagħhom ħatibqa' tagħhom u jkollhom is-support u dawk huma li tuk Il-kuraġġ. dawk il-parents li qed jaħsbu ħafna iżjed fil-futur biex jipproteġu lil uliedhom anki fi framework legali li jilqalhom għal bżonnijiet tagħhom għal dapitada mhix jispiċċaw uliedhom telqu għax il-ġenituri ħafna mid-drabi dejjem. Mhux hekk. L-ewwel qabel kollox fil-fatt għalhekk nisimgħuha nixxukjaw ruħna meta jkun hemm ġenituri jgħidu nippreferi li l-uliedna jmutu qabilna. Għax huma jkunu jridu jserħu moħħhom li uliedhom. Dika kienet mistoqsija li kon ħansaqsilkom għax hija xi ħaġa li intkom għandkom inkommi għax jiena qed nipprova nimmaġina. Mela qed nimmaġina mill-aspett ta' Jackie here li għandha anzjana u ġiet għalula isma' qed f'dan il-punt fl-istat tiegħek għandek bżonn tidħol dar tal-anzjani. Imma jiena għandi tifel jew tifla b'diżabilità. X'ħan għamel? Ikonna ħafna każijiet hekk aħna. Ekku. Unfortunately. Jaħsbu ħafna fi għax min ngħiduha kif inhi uliedek li jkunu jkollhom saqaf fuq rashom, jkollhom ikel fil-platt u x'hekk, jiġifieri hemm dak l-aspett. U l-għar naħseb meta ma jkunx hemm ħadd ieħor fuq min jistgħu jduru għax biex inkunu pożittivi. Hemm familjari mbagħad li jagħmlu hemm iżjed familjari li jiġġieldu għal iliedhom. Nifukaw fuq il-minoranza għal grazzja talla, mhux il-maġġoranza. Però l-topic huwa dak qed nifukaw fuq. Mhux hekk. Però mbagħad issib l-estrem ieħor li jkunu eżawsti, jkunu ppruvaw minn kollox jibqgħu jiġġieldu biex le jiena rrid immur id-dar, ħaneqpa nieħu ħsieb il-familja, ħaneqpa nieħu ħsieb il-kulħadd li jiena l-anmam irrida d-dar, jiġifieri insibu l-estremitajiet kollha. Jiena ħanitkellem fuq jiena persuna li taħdem u persuna li ħanibqa' naħdem u ġenituri għandu wkoll u xi darba ħajjixxieħu wkoll. Ir-realtà hija iva nixtieq inżommhom id-dar imma f'ċertu każijiet ma tkunx vijabbli għax illum il-ħajja kif saret, ix-xogħol, in-nisa ħafna min-nisa saru jaħdmu, l-irġiel jaħdmu, tfal, ġiri, xi kultant tipprova iżżomm dik il-persuna li tħobb id-dar u żomma indipendenti u tgħix mek imma fil-verità xi kultant. Mhux dejjem tkun ix-xewqa tagħhom ta' ġifieri jien nieħu mill-ġenituri tiegħi sa il-mommi tiegħi m'għadix magħna ma mhux tgħidilha kont tiġi toqgħod għandek tax tħossha ta' peace. U di ħafna mill-ġenituri hekk niftakar in-nanna l-istess kien iħossha ta' peace tgħix ant il-mammi eżempju. Naħseb jiena l-awtonomija hija li żied ħaġa importanti għal kulħadd tal kull wieħed u waħda minnha. Jiena naħseb in-nuqqas ta' awtonomija jiftaħ it-triq għall-abbuż finanzjarju wkoll għax hekk inti tibda kull meta xi ħadd qed ikellem il-persuna ħansejħula vulnerabbli li l-persuna l-oħra taqbes fuqha naqra qed titlef il-vuċi tagħha. Il-vuċi tagħha, ġifieri id-dritt tagħha ngħiduha kif inhi. U għalhekk ikollok għajt lilhom. Eżattament. Għajt lilhom. Skont jiddeċidu huma nagħmel jien. Jitilfu l-kontroll fuq kollox manka fuq il-finanzi tagħha ma jidraw jgħidu le kellem lilhom jew isma' pereżempju jiena noqgħod mat-tifel jew mat-tifla aħjar titkellmu magħhom ta' anke fejn jitlu flus. Ġifieri jibdew bin-nuqqas ta' awtonomija jibdew ukoll forsi sottilment jiġu abbużati finanzjarjament u jista' jkun li l-abbuż finanzjarju u korreġuni jekk qed nisbal jista' jkun ukoll li ma jkunx intenzjonali. Kif semma wkoll tipprova tipproteġihom imma fl-istess ħin inti xorta
qed tiħdilhom l-awtonomija tagħhom. Mhm. Jiġifieri hija daqsxejn ta' suġġett kumpless għax jekk inti għad għandek ġenituri jew tfal b'diżabilità li teknikament għadhom jistgħu jiddeċidu għalihom innifishom imma inti qed tarahom illi bdew jagħmlu deċiżjonijiet ħżiena u inti qed tipprova tgħinhom u qed tipprova tnaqqas ir-riskju li daw jaħlu flushom, jitilfu flushom, mhux flushom biss proprjetajiet kollox. Jista' jkun li dan tirristrinġi imbagħad inti awtomatikament tieħu kontroll. Ekku. U xek, Tagħmilha b'intenzjoni tajba ma Eżattament, fl-aħħar toħnoq eżattament. il-persuna. Ekku. Inti għandek ukoll nies, grupp ta' nies li sfortunatament fil-ħajja esperjenzaw bubble u ikollhom potenzjal finanzjarju li jesperjenzaw xi ħaġa f'nisbaħ. Imma għax il-familja tkun żammithom f'dik il-bubble għax ħafna midrabi naħsbu li biżżejjed li jkollhom xi jieklu, biżżejjed ikollhom fejn jorqdu. Ma jkunu qatt esperjenzaw l-oħra. Imma huma stess ġew confined għal dik l-idea ta' ħajja li jgħixu. U għalhekk jispiċċaw jgħidulek ħalli fidej Eżattament. l-aħwa jew il-guardian jew Jagħtu r-rigni. Għax huma komdi kif qegħdin Mhm. u qatt ma raw x'jistgħu Eżattament. Ma jafux That's all they know. l-alternattiva, ħanejdu. għax imbagħad inti Eżatt, meta tibda eżatt. dabħanna u meta nibda nesperjenzaw is-safar. Nesperjenzaw li X'hekk? morna nixxu l-ħwejjeġ li xrajna xi ħaġa li nħodu piċir nagħmlu. Imbagħad inti Li għandek l-għażla. Eżattament. ħatibda tgħid Mhux hekk? mela dal-ammont ta' flus li għandi dan ix-xahar mhix qed ingawdi jiena mbagħad tibda tirrealizza x'vulnerabbli kemm vulnerabbli. Betara Meta xemmen ddoq barru. Mhux hekk? il-ħajja mbagħad Eżatt. u din nesperjenzaw aħna ġifieri Mhm. rajna nies li nafuhom b'xejn illum qed iduqu l-ħajja xi sifru u kollhom esperjenzi oħrajn and when they look back jgħidu qed ngħix ħajja ta' kwalità iżjed u bħal daw sfortunatament għandek nies li għad għandhom dak il-ħajt li mhux qed jaraw x'hemm warajh. Ma l-unknown, jekk inti ma tafx hemmen barra m'intix ħadd tfittxu. Ekku. Ma once li dduq u da bħal ħelu. Mhux hekk? Once li dduq. Mistoqsija tnejn li intkom, okej? Għalik Oliver u għalik Jackie. Jekk persuna vulnerabli, ħanejdula taħt il-kappa tal-vulnerabli, tissuspetta li qed tiġi abbużata finanzjarjament, jew tixtieq tiċċekkja x'inhu abbuż finanzjarju, jew inkella għandek xi terza persuna li qed tissuspetta li hemm xi individwu vulnerabbli qed jiġi abbużat finanzjarjament. Tistgħu tgħidulna jew forsi ttuna xi telephone numbers fejn jistgħu jikkuntattjaw? Aħna min-naħa tagħna normalment niddiriġuhom biex l-ewwel jibdew b'rapport mal-pulizija. Alright. Issa jekk ma jkunx hemm provi dik ħaġa oħra, ma jridu jibdew b'rapport il-pulizija u mbagħad jigwidawhom anki x'sapport jista' jkollhom u forsi jieħdu parir legali u jmexxuhom huma. Hemm ukoll il-support line il-179 li huwa n-National Support Line li anki hemmhekk wieħed jista' jċempel u forsi anki jiftaħ qalbu u jiġi indirizzat servizzi Alright. li jkun jista' jagħmel kuntatt magħhom. Alright, u minna. Jelli nista' nkompli ma' ġekja aħna we are sister entities, allura naħdmu flimkien. Ġieli 179 ġieli rreferew każijiet għandna. Naqbel ħafna ma' ġekja aħna dejjem nigwidawhom biex jagħmlu rapport kemm hekk tkun il-persuna li tinduna li qed tiġi abbużata u kemm hekk ikun xi ħadd ieħor li jirrapporta li persuna tiġi abbużata. Min-naħa tagħna jistgħu jċemplu wkoll il-1535 fejn hemmhekk ikunu jistgħu jitkellmu ma' uffiċjali tagħna u anki ma' ħaddiema soċjali. Ġifieri hemm persuni li jkunu qed insegwu diġà ġifieri u forsi ma nkunniex għarfien dwar dak kollu li qed jiġri hemm barra ħaddiema soċjali ma tkunx qed tgħix mal-individwu għalkemm tkun qed tiffollowja każ. Imma hemmhekk inkunu nistgħu nieħdu insight u anki nikkollaboraw ma' entitajiet oħra biex nidħlu fil-każ. Provdu s-support neċessarju. Ekku. Mela, domanda għat-tnejn. X'jista' jagħmel individu biex forsi jilqa' minn daw il-każijiet ta' abbuż finanzjarju? Fedejk. Ladies first. Mela.
Aħna fil-kastana meta ġieli nintaqa' ma' sitwazzjonijiet ta' anzjani li forsi jkunu għadhom fil-bidu tad-dimensja u jsammuli ara kont ħanamel il-prokura mat-tifel, pereżempju. Ħafna drabi nigwidhom biex dik il-prokura jagħmluha enduring. Biex jekk għada pitada l-anzjan id-dimensja tigrava jinqala xi ħaġa li ma jibqax jista' jieħu d-deċiżjonijiet hu, dik il-prokura tibqa' valida. Jiena ngħidilhom jekk inti għandek fiduċja għamja f'dal persuna bħalissa li moħħok huwa tajjeb, taħseb li jekk moħħok ma jibqax tajjeb ħajkun jista' jgħinek xorta ħajkollu u l-aħjar ħajamillek interess l-aħjar tiegħek. interess tiegħek u allura ninkoraġġihom biex la jkunu ħejħdu x-xogħol. Tipo U xe- jagħmluha mill-ewwel li tkun enduring il-power of attorney. Għarajtu min-naħa tagħkom, Oliver. Aħna normalment nigwidaw il-persuna il-familjari ħafna midrabi qed nitkellmu fuq persuni b'nuqqas intellettwali jew li nkella oħrajn li kellhom acquired disabilities naf xi accident jew xi stroke li jispiċċaw jitilfu l-mental capacity tagħhom biex jieħdu deċiżjoni. Nigwidawhom għall-guardianship. Anki għal servizzi tagħna, ġifieri aħna we make sure li meta eżempju nagħtu fondi għax aħna nagħtu l-fondi eżempju biex wieħed iġib assistent personali. U dawk huma fondi naqra sostanzjali. Hemmhekk nitolbu li jkun hemm guardianship għal fatt li nkunu rridu naċċertaw irwieħna li dak il-service level agreement li ġie firmat ikun mifhum u li l-flus qed jintużaw b'mod tajjeb. Issa ħaġa oħra li tajjeb li nsemmu hija li fix-xhur li ġejjin u fil-ġimgħat li ġejjin, il-gvern fl-aħħar xhur kienet jaħdem fuq liġi tal-personal autonomy. U supported decision making. Li ġifieri li l-persuna b'diżabilità mhux naqtawlu kompletament li jieħu d-deċiżjoni, ġifieri rridu ngħinu lill-persuni biex jieħdu d-deċiżjonijiet minn persuna tal-fiduċja tagħhom. U ġieli anke tkellimna fuq il-kunċett ta' state guardians eżempju. Ġifieri hemm x'isir biex noħolqu safeguards għal persuni li jekk imsejħin vulnerabbli u jekk noħolquhom dawn is-safeguards ħankunu qed naħseb jiena ntejbu s-sitwazzjoni milli ma ħalluhomx ikunu vulnerabbli għax fl-aħħar mill-aħħar ħadd ma jieħu pjaċir ikun vulnerabbli u jħossu vulnerabbli. Ekku. Nirringrazzjakom, Jackie u Oliver, tal-li kontu magħna. Fl-episodju li jmiss ħaniddiskutu l-enduring power of attorney u l-guardianship. Grazzi ħafna, nirringrazzjakom. Thank you. Grazzi. Inħeġġiġkom tagħmlu follow, like jew subscribe sabiex iżommu ruħkom informati u kif ukoll aġġornati fuq l-episodji li jmiss.